Min hawn ftit jiem oħra bosta jibdew jippreparaw djarhom għall-miliet, żmien li għal ħafna jfisser ġabra mħabba u wens. Iżda l-ħafna oħrajn imqal il-kelma miliet tqabbadhom biża' hekk kif jiftakru li għal darb'oħra se jkunu waħedhom bot mill-għajn u l-qalb ta' dawk l-aktar għal qalbhom. Il-kap tal-counseling u ħidma soċjali fih dan il-Caritas Malta Bernardet Briffa tispjega n-nies li jċemplu biex imorru għall-ikla x'raġunijiet jagħtu biex ikunu preżenti. Aħna ovvjament meta niġu telefonata nagħmlu daqsxejn assessment ċejken, naraw daqsxejn il-motivazzjoni li ġellithom biex jiċemplulna. Ħafna drabi naħseb l-iktar ħaġa li tolqothom hija s-solitudni li dikinhar se jkunu waħedhom. Jew inkella wkoll ikun hemm min jixtieq li jkun ma' grupp ta' anzjani ta' mparu ħanejtek. Il-kap eżekuttiv ta' Caritas Malta Anthony Gatt qal li ta' din is-sena se tkun l-10 edizzjoni. Kompla jgħid li fil-waqt li sal-pandemija kienu jmorru 500 persuna jieklu, din is-sena mistennija jattendu ma' 600 persuna. Is-Sur Gatt jgħid li wara l-organizzazzjoni ta' dan l-avveniment annwali hemm ħidma minn diversi nies. Ovvjament hemm il-preparamenti tal-ikla, jiġifieri dawna jieħdu ħsiebhom di Alfred Mitzi Foundation, jiġifieri dak huwa xogħol kbir għal numru daqshekk kbir ta' nies. Għandek ukoll il-volontarjat, jiġifieri konna ħafna nies li b'mod ħafna ġeneruż fihom il-miliet ikunu magħna wkoll, jiġifieri għandek il-preparazzjoni tal-volontiera. U mbagħad dak il-jum ovvjament dak li jkun kif għattajt inti mhux biex ikla imma jiġu jieħdu naqra kokkotina, iħossu l-welcome tan-nies li qed jilqgħu. Waqt konferenza li matula tħabbru d-dettalji ta' din l-ikla l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi qal li din hija espressjoni tal-imħabba u xi ħaġa li ta' kuljum titwettaq minn Caritas jew mid-djakonija biex ħadd ma jbati waħdu.